jkollna każ suspettuż, aħna naraw l-iktar ħaġa importanti li huwa travel history. Naraw jekk dan huwiex ġej minn post fi żmien 14-il ġurnata minn fejn kien hemm każijiet fejn qed jiġu trasmessi minn persuna l-oħra. Palissa nafu l-qegħdin fil-Wuhan area. Barra minn hekk irridu naraw jekk għandhom xi sintomi. Jekk għandhom is-sintomi u kienu f'dawn il-postijiet aħna mbagħad hemmhekk nibdew il-proċess tagħna fejn niżolawhom, nagħmluhom it-test. Jekk it-test joħroġ pożittiv għal coronavirus, aħna mbagħad nagħmlu t-test inkomplu bih biex naraw jekk huwiex in-novel coronavirus. Fi żmien 6 sigħat ħajkollna riżultat jekk huwiex pożittiv jew le. Meta joħroġ ir-riżultat pożittiv, aħna naraw kif in il-kundizzjoni medika tal-persuna. Jekk il-persuna għandu kundizzjoni medika li għandha bżonn tidħol l-isptar, il-persuna ndaħlu l-isptar fejn inti hemmhekk jiġi attrezzat u hemm l-infection control measures kollha biex inkun nistgħu nipproteġu l-kumplament tan-nies li hemm fl-isptar. Però jekk il-pazjent li ġie pożittiv m'għandux bżonn jidħol l-isptar minħabba l-kundizzjoni medika tiegħu, aħna dan għandna faċilità apposta fil-komunità fejn nkun nistgħu nżommu dawn in-nies sakemm huma jinbqgħux iktar infettivi.